Inqat magħna għal-jumejn fejn l-arti, il-fidi u l-kultura jiltaqgħu. Waqt in-Notte Bjanka għex l-istorja fil-Palazz tal-Arċisqof fil-Belt. L-għada waqt ġenna ta' Ġonna fil-Kurja tal-Arċisqof fil-Furjana għex il-ħidma tal-Knisja f'Malta. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. B'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ħuti ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixtaq il-misteri qaddisa. Int li oġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti ritmu tanina fuq is-salib, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti rġajt ftaħtilna triq tas-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Ħares lejna u Alla li taħlaq u tmexxi kollox. Watina li naqdub qalbna kollha biex inġarbu l-qawwa ta' ħniena tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li għallhom jekk jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawla Apostlu lil Timotju. Aziz, nitolbok l-ewwel nett li jsiru suppliki, orazzjonijiet, talb u ratti l-ħajr għal bnedmin kollha. Għas-slaten għal dawk kollha li għandhom xi awtorità biex inkunu nistgħu ngħaddu ħajja fil-kwiet u fis-sliem, fit-tieba u kif jixraq. Dan hu tajjeb u jogħġob lil Alla Salvatur tagħna li jrid li l-bnedmin kollha jsalvaw u jaslu biex jarfu l-verità. Għax wieħed hu Alla u wieħed hu l-medjatur bejn Alla u l-bniedem. Il-bniedem Kristu Ġesu li tari ilu nnifsu bħala prezz tal-fidwa għal kulħadd u x-xhieda ta' dan ingħatat f'waqta. U għal dan li jien kont magħmul xandar u apostlu qiegħed ngħid is-sewwa m'iniex nikdeb biex nagħlem lill-ġnus il-fidi u l-verità. Nixtieq li l-irġiel kollha jitolbu flimkien jerfgħu il-fuq idejn safja bla għadab u bla ġlied. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Sam responsorjali. Imbierek il-mulej għax sema leħen it-tnejt tiegħi. Flimkien, imbierek il-mulej għax sema leħen it-tnejt tiegħi. Isma' leħen it-tnejt tiegħi meta nsejjaħ l-għajnuna tiegħek. Kull meta nerfa' jdejja lejn is-santwarju mqaddes tiegħek. Flimkien, imbierek il-mulej għas-sema leħen it-tnejt tiegħi. Il-mulej u l-qawwa tiegħi u t-tarka tiegħi, fih it-tamat qalbi, ksibt l-għajnuna u ferħet qalbi, inrodlu ħajr bil-għana tiegħi. Flimkien, imbierek il-mulej għas-sema leħen it-tnejt tiegħi. Il-mulej u s-saħħa tal-poplu tiegħu, kemm ta' salvazzjoni għas-sultan il-midluk tiegħu. Salva l-poplu tiegħek, birek il-wirtek, kun ir-raj tagħhom, erfaħħom għal dejjem. Flimkien, imbierek il-mulej għas-sema leħen it-tnejt tiegħi.
Alla hekk ħabb lid-dinja li tal l-Ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu meta spiċċajiet lin-nies kull ma kellu jgħidilhom daħal Kafarnawm. U jkun hemm ċenturjun li kellu għaddej għażiż ħafna għalih li kien marit u wasal fl-aħħar. Iċ-ċenturjun sema b'Ġesu u batlu xi ħud mix-xjuħ tal-lut biex jitolbuh jiġi ifejjaqlu l-għaddej. Dak marru quddiem Ġesu bdew jitolbuh b'ħerqa kbira u jgħidulu jixraqlu li tagħmillu dan għax hu Jos il-ġens tagħna u kienu li bnilna s-sinagoga. Ġesu mar magħhom u ma kienx il-bot wisq mid-dar meta ċ-ċenturjun batidlu ma' xi ħbieb, Sinjur, toqgħodx tinqala' għax jien ma jistħoqlix li inti tidħol taħt is-saqaf tiegħi, għalhekk ħassejt li anqas kien jistħoq li niġi nsibek jiena stess. Imma int ordna b'kelma u l-qaddej tiegħi fih. Għax jien ukoll bniedem taħt is-seta ta' ħaddieħor u jien stess għandi soldati taħt il-kmand tiegħi li wieħed ngħidlu mur u jmur, li ieħor ngħidlu ejja u jiġi, u li l-qaddej ngħidlu għamel dan u jagħmlu. Ġesu baqa' mistaġeb bih meta sema dan, lejn nies li kienu mixew warajh u qalilhom ngħidilkom li anqas f'Iżrael ma sibt fidi bħal din. Meta mbagħad dawk li kienu mibgħuta reġgħu lura d-dar, sabu l-qaddej qawwi u sħiħ. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ma jistħoqlix li inti tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Dan huwa il-kliem illi iċ-ċenturjun bat jgħid ma' xi ħbieb il-Ġesu meta talbu biex jiġi jfejjaq il-qaddej tiegħu. ċenturjun kellu qaddej li kien għażiż ħafna u li kien wasal fl-aħħar. U l-ewwel bat messaġġ lil Ġesu ma' xi xjuħ tal-lut. Sa taċ-ċenturjun ma kienx wieħed mill-poplu ludi, ma kienx ludi, imma kien jistmhom. U fil-fatt hekk jgħidulu dawn ix-xjuħ, jgħidulu dana jixraqlu li tagħmillu dan li tfejjaqlu qed jitkellmu lil Ġesu. Għax hu Jos il-ġens tagħna u kienu li bnilna s-sinagoga. U nafu li kif Ġesu ħada l-messaġġ minn dawn ix-xjuħ tal-lut mar mal-ewwel biex ifejjaq lil dan il-qaddej. Imma lanqas li wasal id-dar illi dan ma baċ ukoll xi ħbieb biex jgħidulu tox tinqala' ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda int ordna b'kelma. Iċ-ċenturjun avolja ma kienx tal-istess twemmin tal-poplu ludi, ma f'Ġesu kellu din il-fidi, fidi qawwija illi hu b'kelma jista' ifejjaq lill-qaddej tiegħu. U għalhekk laqas kellu għalfejn imur id-dar imma jgħid kelma u l-qaddej fih. Araw x'fidi kbira kellu dan iċ-ċenturjun. Fil-fatt jgħidlu ordna b'kelma. U jgħidlu għaliex għax isemmi hawnhekk l-esperjenza tiegħu iċ-ċenturjun, jgħidlu għax jien ukoll għandi n-nies taħt il-kmand tiegħi, il-wieħed ngħidlu mur u jmur. Il-ieħor ngħidlu ejja u jiġi u l-ieħor ngħidlu għamel dan u jagħmlu. Verament naħseb huwa lejra ta' ħafna ċenturjun għaliex mhux kull min huwa responsabbli tan-nies isib dejjem din id-disponibilità.
Imma kien qed jgħid tkellem mill-esperjenza tiegħu daċ-ċenturjun u jgħid jekk jien nagħmel dan Ġesu kelma jista' ifejjaq lil qaddej tiegħi. U fil-fatt nafu li Ġesu hekk fejqu, Ġesu qas wasal sad-dar, laqas wasal sad-dar ta' dan iċ-ċenturjun, imma ftit qabel id-dar. U lanqas għamel ħafna eġubijiet u affarijiet li jolqtu l-għajn, faħħar il-fidi ta' ċenturjun. Dak biss li għamel Ġesu, qal lanqas f'Iżrael ma sibt fidi bħal din. U b'dik il-kelma Ġesu fuq il-fidi ta' dan iċ-ċenturjun fejjaq lil qaddej tiegħu. Ġifieri mill-bogħod b'kelma eżatt kif qallu iċ-ċenturjun, Ġesu kellu din il-kelma qawwija u effettiva illi ifejjaq lil dan il-qaddej. Sa dan huwa messaġġ sabiħ ħafna għalina l-ħajja tagħna illa li xjejna biex aħna nissaħħu fil-fidi tagħna. Il-fidi f'Ġesu illi b'kelma jista' fina iġib bidla għall-aħjar ifejjaqna bħalma nixtiequh kultant tal-diversi fejqan li konna bżonn imma anki fir-ruħ tagħna ġewwa. U Ġesu jġib din il-bidla mhux b'ħafna teatrin minn barra, ħafna affarijiet li jidhru minn barra, imma b'mod effettiv ħafna. Jekk aħna jkollna il-fidi bħalma kellu dan iċ-ċenturjun. Fil-fatt, innutaw li ma' snin il-kelma li qal iċ-ċenturjun li batjejt mal-ħbieb saret parti mill-liturġija tagħna fil-quddiesa. Fil-quddiesa meta l-qassis jgħid dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf, aħna l-koll inwieġbu mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda jgħid kelma waħda u ruħu tkun infejqa. Nindunaw qed nużaw l-istess kliem taċ-ċenturjun mhux għal qaddej imma lina nfusna biex ifejjaq ir-ruħ tagħna. Jew dejjem nitolbu din it-talba sabiħa li ngħidu fil-quddiesa u nitolbuha fidi qawwija bħalma kellu dan iċ-ċenturjun mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi imma tgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Jew issa nresqu tal-bit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli xxandar l-Evanġelju tiegħek lill-ġnus kollha. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex issaħħaħ fina il-fidi. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Jiena mulej biex aħna nkunu dejjem sensittivi lejn l-oħrajn bħalma dan iċ-ċenturjun għamel minn kollox biex il-qaddej tiegħu ifieq. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u nitolbuk għal dawk li qegħdin jagħtuhom is-servizz u jaqduhom biex inti tagħtihom l-għajnuna tiegħek. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal vittmi tat-terremot fil-Marokk u tal-arar fil-Libja, tant nies li mietu dawn id-diżastri, imma nitolbuk ukoll għal dawk li qegħdin joffru l-għajnuna tagħhom fosthom diversi Maltin ukoll fil-Libja biex inti tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu dan is-servizz li qed joffru. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Talbuk mulej biex aħna narfu dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Talbuk mulej biex tilqa' fi ħdanek dawk li għaddew għall-ħajja ta' dejjem speċjalment f'dawn l-aħħar jiem u tagħti l-faraġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattalb
li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat tiffiru glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħenna lina mulej u isma' t-talb tagħna ilqa' bit-tieba dawn l-offerti tal-qaddejja tiegħek biex l-offerta li għal-ġieħ ta' ismek saritlek minn kull wieħed u waħda minnha tkun tiswa għas-salvazzjoni ta' kulħadd. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddulek ħajr. Għat li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu maqtejja tal-anġli u fferħ kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-semawit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewit, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewit. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħħa il-kalċi reġarrat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni rroddulek ħajr għax jogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles,
ma l-isqof għandhom mija għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqaddsa u Malla Marija ma' San Giuseppe mal-Apostoli qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għameli magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema jdaq fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna tubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jintrit fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqrix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jitbiss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Semta Kristu ħares. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. Għamel mulej li d-don tas-sema li rċevejna jaħdem bil-qawwa tiegħu fir-ruħ u ġisem tagħna u li f'kull ma nagħmlu jmexxina dejjem hu u mhux is-sensi tagħna. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejgħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fost il-ħidma intensiva li għandha l-Knisja u Malta fejn jidħlu n-nies imġarba u li bihom tipprova tara kif se tgħinhom, illum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opra soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin b'donazzjonijiet mingħand in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna. L-iskop tal-ħanut huwa li nagħmlu ħwejjeġ available għall pubbliku bi prezz baxx. U l-iskop huwa li biex dawk il-bżonnijiet li hemm fil-komunità jiġu indirizzati minn l-komunità qed tgħin il-komunità stess. Hemm ukoll element tal-ambjent li minħabba li qed nerġgħu niċċirkolaw ħwejjeġ li kieku kienu ħajmorru għar-rimi meta fir-realtà huma tajbin qed ngħinu wkoll l-ambjent dina is-sitwazzjoni. Nofru dan ir-Rożarju llum għall-vittmi tat-terremot fil-Marokku tal-arar fil-Libja u għal dawk li qed joffru l-għajnuna tagħhom lil dawk milquta minn dawn id-diżastri. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna ejna waqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dobietna ħarisna min-nar tal-infern, ħuġġana l-erwieħ kollha u jien dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġu Gabriel ħabba li sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi sa'at nagħtek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma naffru l-minuħat jarina ddaħħalniex fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minn-nar tal-infern. U ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiedi satnatek. Ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrilna d-nubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina ddaħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minn-nar tal-infern. U ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiedi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrilna d-nubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina ddaħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lil Missieru lil Iben u lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern. Hu ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru tal-ferħ meta Sidna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-Ġesu fit-tempju. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lil Missieru lil Iben u lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern. Hu ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sidna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu wara 3 tim sabu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen.
Sima lik Marija bi grazia mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazia mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazia mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazia mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazia mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazia mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmija imbirkanti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarissa minnar tal-infern. Kuġġena l-erbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek inajtu għali xaħna it-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna nibku nolfu f'dan l-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwa lina dak lajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek. U ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa Missina li inti fis-smewid itqaddes ismek tiġi satnatek, ikun li tritint kif fis-semmek da fl-art. Ħobsna ta' kull jum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalbtana. Kristu l-qattalbtana. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Omm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om xebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-paririt tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniq. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina.
mera ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka ta' rabta ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midinbin, itlob għalina, farax tal-migranti, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġeli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mill-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rosarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina għaddisom malla. biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulejjalna nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu tħollalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu għalna nitolbuk bil-ħerqa intlaqwa fost tajja tas-sema itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti sena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe sema lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu fik Marija qiegħda il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawem bħala raġel adult. U mqaddes Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja ħnina l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santo Rocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeota Pisani. itlob għalina, Intom għaddesin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġa bħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li reħfitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu,
Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirek l-qalb qaddisa tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirka l-kbira Alla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluk glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija, Verġni Om. Imbirek San Giuseppe Parus kassismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.